Fil-ġimgħa li fiha l-Gvern ippreżenta l-viżjoni li għandu għall-Port il-Kbir, il-Prim Ministru Robert Abela spjega illi din diġà bdiet timmaterjalizza u se tkun timbru ta' dan il-Gvern fis-snin li ġejjin. Il-pjan mhux biss se jimassimizza l-potenzjal ta' kull żona tal-port, iżda se jassikura ambjent sikur għar-residenti madwar iż-żoni tal-port, fosthom bi proġetti bħal dak tax-Shore to Ship. Badna id-disa żoni ewlenin, studjajnihom u żona immarkajna x'inhuma l-opportunitajiet li għandna bħala pajjiż. Issa, il-koll nafu li il-Port il-Kbir huwa port li minn barra li hu fost l-isbaħ li ssif l-Ewropa, jien nemmen li l-isbaħ. Li għandu fih mbagħad attività diversa minn dik turistika għal dik industrijali. Għalhekk f'dal-pjan irridu naraw li nisfruttaw il-potenzjal sħiħ tal-port. Fl-intervista fuq One Radio il-mexxej laburista ma naqasx isemmi investimenti oħra illi ġew inaugurati din il-ġimgħa bħal dak ta' 2,500,000 euro fiċ-ċentru Esplora u ieħor minn kumpanija ewlenija fl-industrija marittima. Dr. Abela qal illi l-investiment ta' €1,000,000 mill-kumpanija Marina di Valletta se jibqa' jsaħħaħ il-qasam marittimu f'Malta. Dan diġà jkopri mal-14% tal-prodott domestiku gross tal-pajjiż u kapaċi joħloq impjiegi ta' kwalità illi irendu. Għalhekk il-Gvern irid ikompli jimmassimizzah. Ir-riżultat mhux biss frott il-pożizzjoni ta' Malta u tradizzjoni tajba li għandna fis-settur. Iżda wkoll għal fatt li l-awtoritajiet tagħna kienu deskritti fost l-aqwa li dawn l-investituri iltaqgħu magħhom madwar id-dinja. U meta ngħid li rrid li pajjiżna jkun fost dawk fil-quċċata ngħid dan għax naf li possibbli meta niltaqa' ma' dawn l-esperjenzi bħala parti mix-xogħol tiegħi. Dan settur ieħor fejn mhux biss aħna l-aktar bandiera prominenti fl-Ewropa u s-sitt l-akbar fid-dinja iżda fl-aħħar snin ir-relevanza ta' pajjiżna baqgħet tikber u tissaħħaħ. Il-Prim Ministru temm ifisser ukoll kif dan u settur ieħor xhieda ta' kif il-Gżejjer Maltin jistgħu u se jkomplu jikbru fis-snin illi ġejjin, anke b'investiment fin-nies u l-komunitajiet fosthom fil-Kottonera. Dan se jkun l-aktar gvern li se jkun investa fit-tliet ibliet u fil-Kalkara għax għandna n-nies għall-qalbna iżda fuq kollox għandna ekonomija li rrendiet u l-fiduċja tal-privat li flimkien nittrasformaw lil pajjiżna.